Malta tinsab ftit ġimgħat il-bogħod mill-introduzzjoni tal-electronic tagging, jew aħjar il-brazzoletta elettronika għal persuni li b'xi mod jew ieħor ikunu xelfu difrihom mal-ġustizzja. Għalissa l-brazzoletta se tintuża biss fuq priġunieri li jkunu bi prison leave bil-parole u bħala alternattiva għad-detenzjoni tradizzjonali b'sentenzi ta' inqas minn sena priġunerija. TVM News żar il-Kamra tal-Kontroll li minna l-uffiċjali tal-Leża se jassu kull pass li jsir mill-persuni li se jkollhom din il-brazzoletta jew qabda magħhom. Id-direttur tal-operat tal-Leża Mark Zenafa spjegalna kif se jsir dan il-monitoraġġ. Kif ir-registration tal-persuna, nikkonfermaw l-identifikazzjoni dik hija l-ewwel ħaġa, għandna booklet fejn ikunu nistgħu nispjegaw l-responsabiltajiet u anke id-drittijiet tal-persuna, jingħatalu device fejn il-persuna matul il-monitoraġġ tiegħu ikun jista' jagħmel kuntatt mal-control room jew aħna nagħmlu kuntatt miegħu, sabiex jekk ikun hemm xi dubi jew mistoqsijiet ikunu jistgħu jiġu indirizzati. Jispjega li mhux kull persuna se jkollha l-istess regoli dan għax huwa fid-diskrezzjoni tal-qorti li tara x'restrizzjonijiet ikollu l-persuna b'din l-għodda l-ġdida. Iżda x'jiġri jekk il-persuna tikser ir-regoli imposti mill-qorti? Aħna ovvjament il-monitoraġġ ħajkun 24/7. Ġifieri malħa jkun hemm breach aħna ħaniġu informati mill-ewwel. Is-sistema tiffaċilitalna li nieħdu l-miżuri neċessarji kemm jista' jkun nippruvaw nipprevjenu milli persuna jasal f'dak il-punt ta' breach. F'dak il-każ, ovvjament jittieħdu l-azzjonijiet meħtieġa u ninformaw lill-entitajiet responsabbli anke biex jekk ikun hemm bżonn ta' eskalazzjoni din issir ukoll. Mistoqsi dwar abużi li jistgħu jseħħu s-Sur Zenafa assigura li l-uffiċjali se jkunu seqer fuq il-persuni konċernati. Ovvjament in-numru jkun qiegħed allokati għal nies li ħajkonna tteggjati. Persuna kull persuna le, però ovvjament ħajkonna tim kbir biżżejjed biex ikun jista' jikkejterja bl-aħjar mod effettiv għan-nies li jkollna tagged. Semmejt li wara li tibda titħaddem din is-sistema se jibqgħu jittieħdu d-deċiżjonijiet li jkomplu jtejbu s-sistema Maltija sabiex waqt li jiġu mħarsa l-interessi tal-vittmi tiġi mejjuna l-integrazzjoni tal-persuni lura fis-soċjetà u anke tingħata assistenza lil vittmi ta' vjolenza domestika.